Fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija aħna niġu mitluba diversi drabi biex ninżlu għall-kubtejna. L-ewwel qabel kollox iridu nagħmlu dan meta aħna nidħlu fil-Knisja biex hemmhekk insellmu lil Ġesu talli wasalna anki fid-dar tiegħu. It-tieni mument fejn niġu mitluba li ninżlu għall-kubtejna huwa proprju fil-konsagrazzjoni, fil-mument fejn l-inbit u l-ħobs isiru l-ġisem u d-demm ta' Kristu. Wara nerġgħu nagħmlu dan meta nkunu ħanirċievu lil Ġesu, allura qabel it-tqarbin tajjeb li aħna ninżlu ħalli nippreparaw ruħna tajjeb għal din it-tqarbina li nkunu ser nagħmlu. Wara li nitqarbnu huwa importanti u anki xi ħaġa sabiħa li aħna ninżlu għall-kubtejna biex nirringrazzjaw lil Alla talli ġie ġewwa fina u hemmhekk inkunu nistgħu naqsmu miegħu dak il-mument li nkunu qegħdin ngħixu fih ġewwa fina. Mument ieħor fejn aħna ninżlu għall-kubtejna huwa dak tal-ħin tal-adorazzjoni. Hemmhekk aħna nkunu qegħdin nuru lil Alla li aħna rridu nadorawh. Ninżlu għall-kubtejna biex quddiem dan ir-Re, is-sit tal-ħolqien kollu, aħna nkunu qegħdin nadorawh u noruh li aħna ħafna inqas minnu u hu l-iktar ħaġa għażiża għalina.